sottil s-edin jilabu bl-slime. Kem neħu kosni labdan n-slime? Ara, tista taqaf ġubidik! U tista ġebbet kem tiflaħ! Ma nafx, oċ ma tafx, ejja, ha, prova! Le, minix ħan jilab bl-slime qabel ma neħu dan il-ħmieċ! Isa, ejja ħan zommu l-istazzjon nadif! U issa natfu? Le, iridu natfu issa! Ejja nibdew mis-sidġu, dadda fis-sidġu! Poġġi, poġġi! Poġġi, natfu sew! Ma skużana, Alwet! Aktar kemm indumu niċċajtaw, aktar indumu biex innatfu l-istazzjon! Alwet, trix mur mixja fir-raħal. Hekk jew hekk, aħna qlajna l-ħmieċ, aħna għandna nnatfu. Ma ngħidx li għandna arja friska. Imma żgur jien ngħixilkom tnatfu minn ajri! U inti ħalli f'idejna! U anzi ħun qasla jien forsi tbiddel fehmtek! Kollu mill-slime. Shum! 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 Ma nafx għal xiex toqgħod tinkwieta għalwet? Kważi ngħaddaft. Missi nagħmlula xi ħaġa imma. L-ħasra kienet qisha mdejqa għax intelqet. Xi tħobb għalwet? Dik tħobb il-pjanti. Missi ma nagħmlula xi pjanta. Naħseb toġobha tkun. Nagħmlula xi pjanta biex huma titlaw il-fjuri u bil-poteri tagħha jaf tkun tista' tkabbara wkoll. Idea tajba. Naħseb aħjar imur ngħid il-ġustus. Forsi nsibu l-ħamrija għall-pjanti. Ħamm! L-slime vera naħ. Idellek u maħmuċ. Imma dizzu ġustu zvera jħobbuħ l-slime. Juqdu iġebduħ u jwadbuħ. Ih, xieġrali. Ħajjar imur nġib karta ħalli nġibru, mux sew nħallih mal-art. Mela supereroj ta' qabaru jħobbu jilabu bis-slime. Mela anka jien nista' nħammeġ. Issa naqbad ftit f'idejja. U ma jirbħu li żgur.